Bdiet il-ġimgħa dedikata għall-għarfien u l-prevenzjoni tas-suwiċidji. Statistiċi mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa juru li sfortunatament mal-miljun persuna jikkommettu suwiċidju kull sena, medja ta' mewta kull 40 sekonda. Bosta jistaqsu xi wassal biex persuna tħoss li m'hemm ebda triq oħra għaliha. One News tkellem ma' Jeffrey li qabel li jkellimna dwar l-esperjenza tiegħu b'mod anonimu. Kienet fis-saħna tal-mument ta' tensjoni u dwejja kbar li kont inħossni nkun ta' toqol żejjed fuq il-qraba tiegħi. Kont inħossni li huma kienu jkunu kollha aħjar li kieku jien ma kontx hawn. Provajt nieħu ħajti bidejja diversi drabi. Kont nibla ħafna pilloli f'daqqa bit-tama li ninħeles mid-dwejja u l-uġieħ li kont inħoss. Kemm il-darba kont naħseb fuq modi faċli u maġla ta' kif nista' nneħħi ħajti sostna l-ġuvni. Jeffrey qal li jbati minn attakki ta' ansjetà koroħ ħafna li meta jkun fl-ar tiegħu kienet tiġini bħal saħħa barranija li naf li kull ma stajt nimmaġna li nagħmel nasal nagħmilha. Jekk pereżempju rrid nifqa' l-mera ta' kamarti għaliex iddejjaqt inħares lejn ir-riflessjoni tiegħi stess, kelli s-saħħa nagħmilha. Kont insib wens billi nweġġa' lil innifsi. Iżda fil-fond ta' qalbu Jeffrey kien jaf li ma kienx kuraġġuż biżżejjed biex itemm ħajtu bidejh u dan is-sentiment kien jikkawżawlu ansjetà kbira. Kont ngħajjar lil innifsi beżżieħ. Kont nixtieq li ntemm kollox u neħles mill-uġieħ li kont minn għalija qed nikkawża lill-familja tiegħi bil-kundizzjoni li għandi u bil-mod kif nidher, imma kont nibża mill-konsekwenzi jekk ma kienx jirnexxieli. Meta fl-aħħar sab il-kuraġġ jitkellem ma' ommu dwar x'kienet iħoss, ir-reazzjoni tagħha bidlitu għal kollox. Ibni, int qatt ma ddiżappuntajtni, imma jekk tagħmel hekk ikun l-ikbar diżappunt ta' ħajti, qaltlu ommu bikma. Minn dakinhar Jeffrey inbidel għal kollox u sar iħares lejn il-ħajja minn lenti kompletament differenti. It-terapista tiegħi qalt li naħseb ftit fuq kemm tkun differenti ħajja in-nies ta' madwari kieku jien minix hawn. Kieku ommi mhux omm u missieri mhux missier. Kieku l-ikbar ħabiba tiegħi qatt ma sifret. Kieku jkun hemm desk vojt fl-uffiċċju fejn naħdem. Fl-aħħar, Jeffrey beda jgħix il-ħajja li dejjem xtaq. Ħajja sempliċi iżda mimlija għena u paċi. Ma stajtx nagħmel hekk lill-ommi jew lill-missieri, imma fuq kollox ma stajtx nagħmel hekk lili nnifsi. Xbajt inkun kattiv miegħi innifsi. Wasal iż-żmien li nibda nħobb lili nnifsi.